Taħseb li dan huwa għatta sfiduċa fil-Prim Ministru? Għadha kif irreżenjat membru mill-Grupp Parlamentari Laburista. Ma jtix nagħmel kulħadd jgħid fir-responsabilità tiegħu. M'għandekx kummenti wara li tirreżenja kollega fil-Grupp Parlamentari? L-ebda reazzjoni, jisu xejn mhux xejn? Dan m'hemm xejn ħażin bil-Gvern Laburista, mhux qed tixxaqaq il-moviment tal-Gvern. Assolutament żbaljat. Reżenjat kollega tiegħek tal-Grupp Parlamentari, Ministru, mhix ħaġa żgħira. Mhix fiduċja ġifieri fil-Gvern Laburista? Naħseb aħna bħala gvern għandna l-maġġoranza soda, għandna il-poplu warajna. Naħseb hija liberu ta' xi ħadd li ddeċida ma jħossux aktar komdu jagħmel parti minn gvern u minn grupp parlamentari. Ma jħossok aktar komdu, però tfisser turja ta' sfiduċja jekk ma tħossokx komdu mhux hekk. Ma dik saqsija lilek qed għandix sfiduċja fil-nata gvern, il-gvern għadu jgawdi maġġoranza kbira, naħseb il-fiduċja mela. Tara xem għandek il-vot tal-popolu għaltu għawċi 36,000. Di arroganza però. Il-vot tal-poplu jgħat. Ma l-lum irreżenjat Marlin Farrugia wara l-vot tal-poplu. Il-vot tal-poplu jgħat 36,000. Prim Ministru, ma taħseb xi arroganza titkellem dwar il-maġġoranza u rreżenjat deputat Laburista minn tiegħek? Arroganza Prim Ministru ma kif qed titkellem? Xi tħoss meta inti għadek kif tfajt reżenja biex tibgħat messaġġ li għadek kif spjegajtilna barra, però mbagħad ikun hemm dan it-tip ta' raġunament min naħa tad-deputati li jgħidulek aħna xorta għandna il-maġġoranza, xorta għandna 36,000 u xorta għandna l-maġġoranza fil-Parlament b'ħafna siġġijiet. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal dawn it-tip ta' kummenti? Fil-verità, fil-waqt li jiena intenni rispett tiegħi lejn il-kollegi kollha tiegħi ta' żewġ naħat tal-Kamra, però huwa proprju dak l-atteġġjament li kien iħassibni meta jien kont membru fil-bankiet tal-Oppożizzjoni fil-leġislatura li għaddiet. U min jaf kemm protestajna kontrih. Niftakarna li jirromblaw minn fuq kulħadd il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dak iż-żmien u ma rridx li dak l-atteġġjament issa b'dik il-maġġoranza kollha jirbaħu.